Robert Arrigo ħabbar li se jirreżenja minn viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. F'kummenti quddiem id-Dar Ċentrali, Arrigo qal li rreżenja wara li ġiet illikjata ittra ta' Teris Komodini Kakija li sejħet ar-riżenja ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Il-raġunijiet hija li jekk jiena insaħħa li il-grupp parlamentari kollu jrid jirrikonoxxi il-responsabilità. Fittra li bagħat lill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, Arrigo qal li kull struttura tal-partit tinsab ikkontaminata. Fl-ittra tiegħu Arrigo attakka l-fazzjoni ta' Simon Busuttil u qal li l-kap Adrian Delija kellu tsunami kontrih. Però x'in pożizzjoni tiegħek fuq Adrian Delija? Mhux Adrian Delija, mhux kwistjoni ta' Adrian Delija, kulħadd iffukat fuq Adrian Delija, mhux kwistjoni ta' Adrian Delija. Hija kwistjoni li l-Parliamentary Group ma jistax jaqba jaħdem hemmhekk. Arrigo kiteb il-grupp parlamentari għamel ħajjet kulħadd miżerja bilan li kisru aktar milli joħolqu xi ħaġa. Fl-aħħar mill-aħħar kisru il-partit tagħna. Huwa kompla juri l-uġieħ u l-għadab tiegħu għal fazzjoni ta' Busuttil u fisser dawn l-aħħar 30 xahar bħala diżastrużi. Arrigo li qal li se jibqa' fil-kariga sal-Kunsill Ġenerali u l-maratona ġbir ta' fondi li jmiss, iddikjara li wara li jirreżenja ma jixtieqx jibqa' jkun kelliem għal xi qasam f'isem l-Oppożizzjoni. Fl-ittra mimlija akkużi diretti lejn id-deputati tal-fazzjoni ta' Busuttil, Arrigo qal komplu bojkottjaw l-attivitajiet ħalli jaġġel il-proċess tal-impossibilità li nqeret il-partit. Il-gurus jistgħu jiġu għax għandhom it-talent u mhux medjokri kif qalilna Claudio Grech. Saħaq Arrigo li f'battuta oħra attakka lid-deputat nazzjonalista Claudio Grech u semmieħ bħala l-persuna li ponta biex jieħu post Delija. Arrigo kiteb ukoll li issa il-mibeda hija tas-sow fil-Partit Nazzjonalista. Dwar il-qagħda finanzjarja fil-Partit Nazzjonalista, Arrigo kiteb li meta daħal fil-kariga kellu jħallas għall-irħam li ordna l-eks segretarju ġenerali Joe Saliba, dan għax kien għadu ma tħallas. L-istess qal dwar il-liċenzji tax-xandir li kienu ilhom 5 snin ma jitħallsu. U żvela wkoll il-Partit Nazzjonalista lanqas ma ħallas il-kontijiet tal-elezzjoni ġenerali tal-2008. Ħudu l-partit fidejkom u għamluh jaħdem. Faċli tagħmluha, qal Arrigo b'mod sarkastiku lil ta' Busuttil. F'messaġġ ieħor li kompla juri l-qasma fonda fil-Partit Nazzjonalista, Arrigo għalaq littra billi qal iċċemplu lix. Ir-reżenja ta' Arrigo kienet segwita minn dik tad-deputat nazzjonalista Kristi De Bono. Fuq Facebook hija ħabbret ukoll irreżenjat minn President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. De Bono qalet li tagħti ir-reżenja tagħha minħabba ċirkostanzi li jiżviluppaw fil-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar xhur De Bono kienet taħt pressjoni kbira biex tirreżenja wara li sar magħruf li kellha laqgħa ma' Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.